li ħankunu aħna Partit Nazzjonalista fil-Gvern li se nwettqu il-viżjoni ta' ekonomija ta' eċċellenza għall poplu Malti u Awċi kollu għal pajjiżna u allura għal ġenerazzjonijiet preżenti u futuri. Tqal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt kumment li tal il-ġurnalisti quddiem il-Parlament fejn qal li d-diskors tal-Prim Ministru Robert Abela dwar il-budget kien wieħed mifni b'kideb fil-waqt li naqas milli jindirizza b'diversi problemi li qed jaffaċċja pajjiżna fosthom in-nuqqas ta' investiment, il-kriżi tal-iskart, it-traffiku fost affarijiet oħra. Bernard Grech fakkar il-Gvern ta' Robert Abela baqa' jagħti il-miljuni lil Stewart li matul is-snin m'għamel l-ebda investiment fit-tliet starijiet. Il-problema ta' Robert Abela tibqa' li mhux biss jikdeb imma jemmen il-gideb tiegħu stess. Tant jemmen il-gideb tiegħu stess illi saħansitra qalilna llejla illi provdew is-servizz tas-saħħa fl-isptar San Luqa. Temnu għadin. L-isptar San Luqa li ġabuha barrumbara tal-ħamim. Suppost kellha tkun state of the art biex tilqa' ħajkun ukoll suppost kellhom jagħmlu investiment tal-medical tourism. Dan kollu ma sar xejn meta ingħataw 400 miljun euro lil Vital Stewart minn dal-gvern u minn ta' qablu f'dawn l-10 snin minn Robert Abela u Joseph Muscat u xorta baqa' ma sarx l-investiment. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-fatt li Robert Abela naqas milli jsemmi s-sentenza tal-Qorti tal-Appell ifisser li Robert Abela kellu jammetti dak li qaltlu l-Qorti, jiġifieri li ma ħares l-interess nazzjonali. Robert Abela mhux biss jinqabad fil-gideb tiegħu stess, imma Robert Abela illum kellu jammetti dak li qaltlu l-Qorti illi ma ħares l-interessi ta' pajjiżna. Tafu xi jfisser xi ħadd li flok iħares l-interessi ta' pajjiżu, iħares l-interessi tal-kontratturi privati barranin. Ifisser li Robert Abela, Joseph Muscat, il-gvernijiet tal-lum u tal-leġislatura l-oħra u ta' qabilha, ġifieri fi żmien dawn il-Labor fi 11 sena, kienu u għadhom jittradixxu lill-poplu Malti u lil pajjiżna. Bernard Grech saħaq li l-Partit Nazzjonalista kommess li jkompli jaħdem sabiex pajjiżna ikollu viżjoni ta' eċċellenza b'ħaddiema ta' kwalità dan sabiex il-poplu jkollu ħajja aħjar f'pajjiżna. U komplejna nitkellmu fuq il-viżjoni ekonomika ta' eċċellenza tagħna, komplejna nispjegaw x'inhuma s-soluzzjonijiet biex flimkien f'koalizzjoni mal-poplu Malti u Awċi nkunu nistgħu nwettqu din il-viżjoni u verament nagħtuk ħajja aħjar f'pajjiżna. Giulia Falzon għal Net News.